Is-serata tajba nilqakom għal prime time tal-lum l-erba 27 ta' Jannar, edin jumejn il-bot biss mil-paga ta' Jannar għal-ħafna u ġvera. Ikunu edin jistennawa bil-kbir għax minħabba l-paga ta' Deċembru tkun ħarġet qabel il-milit, ix-xar ta' Jannar jinħass bħala l-itwal xar ta' s-sena, pero issa vera edin viċinejja. Kemm nistaportu l-aħħar naqra u ġvera. Il-mistiedna tiegħi l-lejla, il-prezentatriċi u attriċi Frida Kawki. Hello Frida. Hello. Tajba ħafna ħafna ħafna. Jiena l-qajtek waħda minn dawk id-diski li kif nisma'ħa tagħmilli burdata tajba. Tajjeb. Jien naqtek Frida li qed tkun tgħix u tisma' diska li tkun tħobb l-ewwel waħda li tqumu. Eżatt, toħroġ tiskep. Jiena però llum ma ġibtx xejn lilek. Li. Lilek ma ġibtlek xejn, skużani, ma hawnhekk ma nistax li ma nġibilix. Ħanxommir, ħaxxomma. Għatamluħ bibżgur għara daqsek għabdet l-interess. Frida, għandib zonf di d-dettalji biex nkun nistaj reġistrak. Għajdli. Issa ma kun jom? Jina propja Alfrida Kawki. Alfrida Kawki. Ekke dam nizla. Pero jek kun barra u tisma Alfrida tħares jow le? Eħax. Isma kun? Ismi u ġvera. Data ta' twelejt. 18 ta' frar. 18 ta' frar, dal-waqt, għan kull l-ewwel wieħed. Mela, mela. L-inawgurale, karajn, awguri. Iġveri, tiġi taħt l-istilla ta'? Aquarius. U dis-sena, aħna l-influenza d-dinja qiegħda taħt id-dinji u l-pjaneti, ma nafx kif jaħdmu, ma dħalna fl-isfera akwarjana. Fl-isfera akwarjana, dis-sena? Ejja, ejja. Fejn inti mwilda, Frida? Bħal ħafna mwilda l-pieta. L-pieta. Imma mill-ħamrun, ħana mwilda. Mill-ħamrun. Xarbuli ras il-ħamrun. Ansan Gejtanu. Professjoni, attriċi u prezentatriċi, ġvera. Frida, għalik l-lum jiena ħan għallek ħafna nostalġija grazzi għal-mużika. Ħan nisimgħu silti differenti ta' mużika u tgħid li naqra fi xi fakruk. All right. Nibdew bl-ewwel waħda? Nibdew. Ara tlaqna. Mal-ewwel nota jiena naħseb di mhux jiena biss narafa, naħseb Malta kollha tarafa. Ekku s-sigla ta' Ipokriti, il-famuż Ipokritis, l-ewwel soap opera fuq televiżjoni Maltija. Malta kollha kienet taraħ. Malta kollha kienet taraħ, Malta kollha kienet tieqaf. Jiena lija personali kien il-mument fejn jafuni ftit nies għax kont nirrex tat-teatru u kienu jafuni biss in-nies li jiġu t-teatru. Kont ili nirrex tat-teatru. U l-għadda tal-Ipokriti saret tafni Malta kollha. Malta kollha. Għax letteralment nista' ngħid li Malta kollha. Jekk tilfet l-ewwel episodju, t-tieni episodju ma tilfu ħadd. U progressiv kien bħala soap opera. Dal-aħħar Reġant Wera ngħidlek il-verità, dal-aħħar kien Reġant Wera u anka apparti li ħafna nies bdew jgħidulna l-aħwa kemm kien sabiħ daw li ma leħqux. U oħrajn jgħidulek il-aħwa x'nostalġija tiġibli. Il-fatt li qadna naraw kellna ħafna kummenti li dan ilu 25 sena. U l-istoria kienet 25 sena. U kifet tajt inti progressiv. Jien kont għandna l-iskola u niftakar l-iskola kienu jgħidu nisma aħjar ma taraw. Tarawx Ipokriti? Eżatt, eżatt, daqs kien kien progressiv. Anka kien hemm ċerti momenti fejn anka minn fuq il-pulptu ma kienu jisem, huma kienu jgħidu biex joqogħdu attenti minħabba ċertu linja ta' ħajja li qiegħda tintwera. Hija r-realtà tal-ħajja, hija l-verità tal-ħajja. Però naħseb kontu l-ewwel drama jew l-ewwel soap opera li kontu titkellmu għal apert fuq hawn is-sitwazzjoni. Eżatt, kien hemm ċertu sitwazzjonijiet li anka llum kultant qishek meta titkellem fuqhom ċertu issues meta titkellem fuqhom jisu għadhom tabu. Imma fi Ipokriti għal dak iż-żmien. 25 sen ilu. Kienet. Qed nitkellmu d-disajnijiet. Ekku, mela, mela. Tieni silta ħan nisimgħu naqra fejn ħammorru bil-memorju u fejn ħammorru bil-nostalġija. Żgur kelli xi ħadd ħdejja. Edda biż-żabil. Film ta' Hollywood li inti kont parti minn kast. Kien l-ewwel film, ħanajtek. Kont nieħu sem fil-film, si mbagħad għamilt perjodu qtajt. U ġitni opportunità persuna batli għalli batli s-CV tiegħek, insomma, u inqala dal-film, orew is-CV tiegħi u ritratt tiegħi d-direttur, għallhom eħel din irrid. Kont qed nagħmel il-parti ta' Saġida Ħussejn, il-mara ta' Saddam Ħussejn.
Mu kelli jemmek dik ix-xena. Titfisset ma' Bradley Cooper fis-sodda. Qabel dik ix-xena, kontu ltqajtu inti u Bradley jew le? Kelli xena oħra, kelli xena, dikinhar stess kelli xena oħra, qegħdin niffilmjaw xena oħra iva. Però mbagħad le, vordiri, I mean, kuntat fiżiku kienet dik ix-xena. U dik domnu xi satejn fis-sodda. Xena bħal dik huma atturi tal-kalibru ta' Bradley Cooper, film ta' Hollywood. Kollok ċans tikkomunika, jkollok ċans titkellem. Ifhimni, mhux il-ħafna jiena personalment nirrispetta lil attur li jkollu main part f'dak il-każ ikollu ħafna iktar fuq moħħu. U jekk ħadd toqgħod titkellem miegħu u ħadd toqgħod toħodlu moħħu rasu, ma tantx rak ħelwa. Allura titkellem mill-inqas u jurik l-attur meta jkollok attur hekk jurik kemm irid jitkellem. Mordiri musa toqgħod taqbad palla miegħu. U Frida, dak ma kienx l-unika film ta' Hollywood tiegħek. Le, tilgħin ftit ta' ġagħmel tnaq. 12 ma nizbaljax. Ħifimni, min jismani għajt 12. Issa ngħidlek xi ħaġa oħra ħelwa. Min jismani għajt 12 jgħidu l-aħwa kollha partijiet meqjusin bħala partijiet żgħar paragonat mal-partijiet prinċipali. Però xorta kuntenta. U kien hemm film seżempju bħal Risen fej is-siltiet tiegħek kienu ħafna iktar minn dawk li dehru għax imbagħad inqataw. Eżatt, f'dik is-sena mela kelli xejta ħelwa f'dik is-sena, għaliex dik is-sena għattilhom aqwa minn Angelina Jolie jien. Għaliex kelli tliet film saddejjin. kien hemm produzzjoni lokali, però kienet qed tintwera internazzjonali, kien jisema Doremi. Okay. Kien hemm Risen u kelli il-13 hours. Ordi, tlet films qed jintwerew fl-istess żmien. Jew ħabbilni ħa nirbaħ xi ħaġa hekk. Naf li kien hemm tliet produzzjonijiet. Jekk ma ġratlix darb tgħid il-ħaġa li kien hemm tliet films fl-istess sena u darb oħra tliet films fl-istess sena. Ordiri, kieku kont Hollywood tliet films. Frida ħa nisimgħu s-silta li jmiss ħa naraw naqra fejn ħammorru. Ħa naraw fejn ħammorru. Mużika folk. Ħafna jafuk bħala prezentatriċi, ħafna jafuk bħala attriċi, però inti żeffiera wkoll. Iva, u kien żmien li vera kont nieħu pjaċir. Konna morru dawn il-folk festivals, kont nisfa' mal-Polkurmi Dances, mhux daqshekk bogħod minn hawnhekk minn raħal ġdid. Minn hawnhekk kien sellem lill-Ledridge li huwa llum il-ġurnata d-direttur u koreografer ukoll tal-kumpanija. Nsellem ukoll il-Lodet li hija t-tifla propja ta' Paolo, l-lum kemm Paolo kemm il-Mara Mary it-tnejn sfortunatament ħallewna u l-mamma ta' Jerġiġ ukoll hemm Doris li ħallitna wkoll sfortunatament. Kien żmien vera sabiħ fejn konna nsifru għal dawn il-folk festivals. Inti kont irrakkundajt lil mort l-Alġerija. Ojja, mela. Inti kont u kien impressjona kellussu. Kien impressjonani l-fatt li kien hemm ħafna lussu branded. U aħna konna morna 1987 jew 86 xi ħaġa hekk. Allura il-brand names aħna Malta ma tantx kien hawn ċertu brand names. Jew branded kollox brand, jew inkella faqar estrem. Minn estrem għal ieħor. Estrem, lin-nisa pereżempju ma kinux jaffordjaw jixxu bra. Għaliex il-bra kien jiswa, di baġġo moħħi, il-bra kien jiswa 14 il-lira tagħhom tal-monita tagħhom. Meta l-paga ta' xar ta' raġel kienet 14 il-lira. Kif jista' da? Jagħmel xar jaħdem, itih il-mara biex tmur tixxi bra. Biss, u ma jgħixux imbagħad m'għandhomx biex jgħixu matul ix-xar. Dik kienet ħaġa li impressjonatni ħafna. Kolyosh Greek yogurt has a natural, gentle, and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Kolyosh Authentic Greek Yogurt. Frida, ħansemmek silta oħra, li żgur ħatqabdek iktar nostalġija mill-oħrajn di. Qed iġġalni nisfen tema kull waħda inti. Di żgur tiftakara. Ekku, il-programm wow. Li kont nippreżenta fuq ir-radju, Radju Malta, programm ta' tfal li l-istess. Dawn hawn it-tfal ta' Abigail, it-tfal ta' Joe Brown, Abigail u Oħta, u t-tfal ta' Herman. Illum min jaf kemm kibru. Illum kollha kibru daw. Ryan Borch. Ryan Borch, kollha mekk. Il-Levin kellu.
dak iż-żmien. Dak iż-żmien. Meta għamilna di. Eħe. Program tal-radio, program tat-tfal. Kelkom fenek li n-nis kienu jaħsbu li jutaf. Kont vera, jien kont indaħal ħafna siltiet informattivi ma fl-istess ħin b'mod leġġer, b'mod li n-nis jieħdu pjaċir. U kelli dal-fenek, ma kienx, imma kelli dal-fenek li kien parti mill-programm. Kien jitkellem? Dal-fenek ta' parsi kien waqgħet stilla tal-miliet fuq rasu u ġie jitkellem. U kont noħdu miegħi ta' parsi bil-gaġġa u n-nies kienu jemnuni li noħu l-gaġġa miegħi bil-fenek u niftaħlu l-gaġġa u f'mument minnhom jitla' jitkellem. U jkollna din il-konverzazzjoni jien il-fenek fejn qed nagħti informazzjoni pereżempju fuq lapes. Allura biex noqgħod ngħid il-lapes hekk noqgħod ngħidha waħdi, kont ngħidha ma' dal-fenek u kienet toħroġ vera ħelwa. Kont niltaqa' man-nies u kienu jgħiduli wa kemm hu ħelu dak il-fenek li jitkellem li għandek hu. U kont nibda ngħid imma qed jgħiduli biex jiġduli saqajja, jew imma bis-serjetà kienet tkun il-ħaġa, bordiri b'serjetà. U din innutajt li vera b'serjetà. Meta xi snin wara għamilt drama ta' tfal, il-misteru ta' Nannu Ton, u konna nixelu x-xema u dawn minn post imorru ieħor, jew il-ktieb li jdur il-paġni tiġi f'paġna u dak li jkun hemm fil-paġna jseħħ. Però ta' x-xema konna minn Open Day u kellna dal-ktieb u kellna x-xema. Niftakar mhux waħda u tnejn u tlieta ta' ġew fuqi u qalu li wordi jekk nixelu x-xema nitilqu minn dil-kamra morru x'imkien ieħor. Morru x'imkien ieħor. Ordri, ara kemmu make believe il-televizjoni, mhux vera. Ħafna, lek tittoqgħod attente. Li jkun hemm, mhux vera. Għandna l-aħħar silta. L-aħħar silta. Sekondi. Narfu għadi tajt ħanara. L-iktar familja maħbuba mill-Maltin, żgur. L-iktar familja simpatika ta' Malta ngħidlek ukoll, maħbuba mill-Maltin. Kemm il-serja għamiltu ta' simpatika? Kollox għamilna 280, rekord assolut. 280 episodju. Ġifieri dak qegħdin ngħidu minn tal-inqas 280 ġimgħa bejn ieħor. Aħna ma konniex sena wara sena. Kenna pereżempju l-ewwel u t-tieni sensiela wara xulxin, u mbagħad kien hemm break ta' sentejn u għamilna l-4 u l-5 wara xulxin, mbagħad kien hemm xi break ta' xi 4 snin, għamilna 6. Il-Maltin mill-ewwel ġurnata ħabbew imma. Ma l-ewwel ġurnata niltaqa' ma' ċerti nies u tant kien sinonimu da simpatiċi li jiftakru eżatt x'kienu qegħdin jagħmlu dikinhar li ntwerra l-ewwel episodju, dik xi ħaġa li taġġibni, jgħidu li meta ntwerra episodju għaw l-ewwel darba simpatiċi, l-mara pereżempju wieħed partikolari jgħid li l-mara bdiet tajjeb li hija ara dak kemm hu taddaħħ kemm hu sabiħ. Ordiħe baqa u baqa' fil-qlub tan-nies u s-sabiħu li tiltaqa' ma' nies jgħidu ma' xi jum tajlek da għandi t-tifla ta' taf kem kienet hobbu tiġi di t-tifla. Mara. U tgħidlek, iwa tgħidlek illum it-tfal taf kemm iħobbu, wordri minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni għall-oħra. Jien dejjem meta nsemmu simpatiċi dejjem niftakar f'Buttons. Ekku. Kemm ilu nieqes issa Buttons? Issa Buttons fit-2000. Il-laħħar ġifieri ilu 21 sena. Dik spiċċajna eżatt l-ewwel sensiela. Kif spiċċajna eżatt l-ewwel sensiela? Sensiela waħda biss. Sensiela waħda. Għax it-tini sensiela. Kollu f'sensiela waħda biss. Mela. Għax ta' fuq l-aħbarijiet. Vera, mela, kienet deret fuq l-aħbarijiet. Mela. U vera nħabta vera minn nies. Għatandi recording tal-aħbarijiet u il-newscaster kienet illum ministru. Mirjam Dalli? Giulia Farrugia. Giulia Farrugia. Giulia Farrugia. Għax melux batitli u għattilandi il-filmat, għaltli nishti għaltli dakka tessa namillek kopja. Grazie għafna Frida tal ġejti ta' mija jellejla għajjimna naqra memoria. Taffir li ma ġibtlek xrigal. Mela bil-qalb kolla, kemm għall-ewwel għamilt naqra ċekxnet li ma ġibx li l-ek, nċedijilek għara pers li għal-neli. Għandi ftit rigali Zara li kien. Fil-fat grazie għal-Valda Pestels, daf li tuża ħafna l-vuċi, għalli kanna n-numru ta' prodotti Valda, żgur li ser jisibu mut li biex tużom fil-ġurnata tiegħek u faċli biex iġġorm, kif ukoll grazzi għal Fjord Vita għalli kanna varjetà sabiħa ta' Greek cheese, manuri, halumi, żgur li ser tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek u toħroġ dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għall-aħwa preka għalik għandna It's About Time proġett li għamlu flimkien ma' Bjorn tal-ALS Foundation ippakkjat kull paġna briċetti li żgur ser tikkrea hekk platti interessanti ferm. Naf li t-talent qiegħed hemmhekk bih inti żgur sejra iż-żejt il-kapaċitajiet tiegħek. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-sera ta' grazzi lilek u grazzi lill-isponsors korra u grazzi lill-telespettaturi. Grazzi. Lilkom tal-telespettaturi ħanġiġkom teqgħu hemmhekk, ħamorra l-waqfa żgħira ta' reklami kif niġu lura jkompli prime time. Eqgħu hemm.